tal-ħajja ssir. Fik is-seta, fik il-ħmira, jintfal wara ta' kull ġil. Fl-isem tal-Missier u tal-Iban u tal-Ispiritu Santu, ammen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Eżis ħuti l-ewwel nett nixtieqilkom l-għodwa tajba, il-mulej sejħinna u xek biex niltaqgħu miegħu eżis ħuti permezz tal-Ewkaristija hija l-aqwa mod li bih nistgħu niltaqgħu mal-mulej u jiltaqa' magħna eżis ħuti. Hija għalhekk nitħejjew kif jixraq billi b'umiltà fi skitt ta' qalbna nitolbuh jaħfrilna ħtijietna. Int li minħabba fina sirtu obbedjenti sal-mewt, mulej ħniena. Int li qalbek ħelwa u umli, Kristu ħniena. Inti għandek il-kliem tal-ħajja ta' dejjem, mulej ħniena. Iħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u wassalna għal ħajja ta' dejjem. Sejrin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Quddiesa għall-erbieħ ta' ħutna Peter Falzon, Carmelo u Felix Aġus. Nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, għamel li norbtu dejjem ir-rida tagħna ma' tiegħek u naqdu s-seta tiegħek b'qalb safja. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-Littra ta' San Pawlu Apostlu lir-Rumani. Eżis, qiegħed nitkellem magħkom ta' bnedmin li aħna għax in-natura tagħkom dgħajfa. Bħalma l-membri ta' ġisimkom kontu jassartuhom għaż-żina u l-ħażen, hekk issa dawn l-istess membri jassruhom għall-ġustizzja biex tkunu qaddisin. Meta kontu l-sira ta' dnub, kontu ħielsa f'dak li għandu x'jaqsam mal-ġustizzja. Xi frott ħlasattu dak iż-żmien mill-ħwejjeġ li issa qegħdin iħammrulkom wiċċkom. It-tmiem ta' dawk il-ħwejjeġ hija l-mewt. Imma issa li ħlistu mid-dnub u sirtu l-sira ta' Alla, qegħdin taħżdu għalikom frott li jwassal għall-qdusija u għandkom bħala tmiem il-ħajja ta' dejjem. Għax il-ħlas ta' dnub u l-mewt, imma id-don li tagħna Alla huwa l-ħajja ta' dejjem fi Kristu Ġesu Sidna. Il-kelma tal-mulej. Ħini l-bniedem li qiegħed fil-mulej it-tama tiegħu. Ħini l-bniedem li qiegħed fil-mulej it-tama. Ħini l-bniedem li ma jimxix fuq il-pariri tal-ħżiena, li ma jiqafx fit-triq il-ħatjin, li ma joqgħodx fil-laqat taż-żebliħa, imma fil-liġi tal-mulej ilha għaxqa tiegħu, lejlu nar jaħseb fil-liġi tiegħu flimkien bniedem. U bħal siġra imħawla ħdejn ix-xijat tal-ilma li tagħmel il-frott fi żmienha u l-weraq tagħha ma jitbielx u jirnexxi f'kull ma jagħmel flimkien. Mhux hekk il-ħżiena, mhux hekk, iżda huma bħal tibna li tajjara r-rieħ, għax triq it-tajbin il-mulej jafa, imma triq il-ħżiena tintemm fix-xejn flimkien. Nqumu bil-wifqa. Alleluja, alleluja,
Jiena not kollox bħala telf u kniż biex nirbaħ lil Kristu u nkun ninsab fih. Alleluja, Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju mqaddes skont San Luqa. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxiepli tiegħu: nar ġejt inqiegħed fuq l-art u kemm nixtieq li diġà qabad. Iżda hemm magħmudija li bija għandi nitgħammed u x'dieqa għandi sa ma dan iseħħ. Taħsbu intom li jien ġejt inġib il-paċi fid-dinja? Le ngħidilkom imma l-firda. Għax millum il-qudiem 5 min-nies f'dar waħda ikunu mifruda bejniethom, 3 kontra 2 u 2 kontra 3. Jinfirdu l-missier kontra l-iben u l-iben kontra l-missier, l-om kontra l-bint u l-bint kontra l-om, ir-raġel kontra mart bina u mart l-iben kontra żewġa. Il-kelma tal-mulej. Bit-tagħlim tal-Evanġelju nitnatfu minn nubietna. Kull deċiżjoni li nieħdu fil-ħajja żisħuti fija il-pożittiv u n-negattiv tagħha. Kull ħaġa li nagħmlu fija l-pożittiv u n-negattiv tagħha. Anke l-iżvilupp li għamel il-bniedem u x'hekk. Żgur li ħafna minna niftakru kemm inbidlet il-ħajja mit-tfulija tagħna sal-lum. Inbidlet fil-pożittiv iva, però hemm ukoll in-negattiv u x'hekk in-negattiv tagħha. Pereżempju l-bniedem tal-lum li hu iktar komdu finanzjarjament u li għamel żviluppi kbar u x'hekk, ħafna minnhom pożittivi, però hemm ukoll l-aspett negattiv tagħha dil ħaġa u x'hekk. Pereżempju wieħed minnhom eżisħuti huwa li l-bniedem li tarref ħafna, li studja ħafna, li skopra ħafna, jibda jinsa xi ħaġa importanti li qalilna San Pawl illum u x'hekk. San Pawl qalilna biex niftakru l-aħna dgħajfejn għax in-natura tagħkom dgħajfa. U l-bniedem li jinsija dil ħaġa jispiċċa jagħmel żbalji kbar ta' eżisħuti. Il-bniedem li jinsa d-djufija tiegħu jew aħjar jipprova jaħbija biex jidher perfett f'kollox biex ngħidu hekk, jispiċċa jagħmel żbalji kbar. Eżisħuti huwa l-bniedem umli li jaċċetta li huwa dgħajjef. Jaċċetta għandu ħafna kwalitajiet tajbejn u x'hekk, imma jaċċetta wkoll li huwa dgħajjef. U eżisħuti l-umiltà mhijiex low self-esteem ma l-umiltà tfisser li narfu l-pożittiv tagħna u nloddu ħarl-Alla tiegħu nużawh għal ġid tagħna u tal-oħrajn, però narfu wkoll aħna dgħajfa kif qalilna San Pawl. Fil-Vanġelu tal-lum u x'hekk Ġesu jkellemna forsi xejn jidher naqra diffiċli mal-ewwel daqqatajn il-Vanġelju tal-lum nar ġejt inqiegħed fuq l-art u kemm nixtieq li diġà qabad. Mhuwiex in-nar ta' xi ħuġġieġa dan huwa n-nar tal-fidi eżisħuti. Ġesu li ġieb biex ipoġġi dak in-nar tal-fidi fil-qlub tagħna u kemm jixtieq li jaqbad dan nar u jħeġġeġ, kemm jixtieq Ġesu li nintlew bl-entużjażmu tal-fidi, li l-fidi tagħna ngħixuha b'ġenerożità u b'awtentiċità u x'hekk kemm tkun ħaġa sabiħa u x'hekk li din il-fjamma tal-fidi li titħeġġeġ f'qalbna mbagħad nkunu kapaċi ngħadduha lil xulxejn b'umiltà u b'rispett, mhux nimponu, aħna ma nimponux fuq ħadd. Imma ovvjament jekk ngħixu l-fidi tagħna b'entużjażmu eżisħuti, l-oħrajn se jindunaw b'dak l-entużjażmu. U se jindunaw b'dik il-ħeġġa ta' ħajja għax il-fidi ġib ħeġġa ta' ħajja mbagħad eżisħuti li jkollna ġofina
U jitħeġġu huma minna wkoll eżis ħuti, għalhekk ma tagħmilx sens il-fidi tagħna tkun xi ħaġa personali ngħixha waħdi jien u Alla, ma tagħmilx sens. Il-fidi hija xi ħaġa tagħna lkoll. Il-fidi inti timmaġina li jkollok aħbar sabiħa ma żommalik waħdek, mhux hekk, aħbar tajba minna nifisha tixteret, u hekk l-Vanġelu l-aħbar it-tajba. U Ġesu jkompli, iżda hemm magħmudija li bija għandi nitammet u x'diqa għandi sa ma dan iseħħ hija l-magħmudija tad-demm eżis ħuti ta' u għas-salib li qed tikellemna Ġesu. Mela dak li sa jwassal biex din il-fjamma tal-fidi taqbad u tinxteret hija l-magħmudija tad-demm ta' Ġesu fuq is-salib. Imbagħad ikompli jwissina. Taħsbu intom li jien ġejt inġib il-paċi fid-dinja? Ġesu ma ġiex u xek għax irid il-firda. Ġesu ma jridx firda. Imma l-fidi u l-fjamma tal-fidi ġib firda. Bħala konsegwenza, ħani dak li Ġesu ma jridiex u aħna ma ridwiex imma li tiġri. X'inhi din il-firda? Tilqed jidilna f'dar waħda 3 kontra 2 u 2 kontra 3. Eżis ħuti għax min jemmen min jaċċetta il-fidi u min ma jaċċettajiex kultant sfortunatament jispiċċaw b'diviżjoni bejniethom u xekk. Kif naraw u xekk kultant eżis ħuti biex wieħed jagħżel li jimxi wara Ġesu u xekk ikollu jgħid le lil dawk li jridu dak li hu ta' din id-dinja, xi drabi anke fil-familja stess. Xi drabi fil-familja stess ikun hemm bżonn li inti tgħid le lill-eżistijek biex tagħmel ir-rida tal-Alla għalejk. Eżis ħuti. Għaliex min jagħżel id-dinja u min jagħżel ir-rida tal-Alla ma jaqblux bejniethom sfortunatament. Ġesu ma jridx il-ġlied taw dan m'għandux iġib ġlied. Imma ovvjament eżis ħuti biex nagħmlu rida tal-Alla irridu nwarbu dak li trid id-dinja. U għalhekk min jagħżel id-dinja xi drabi ma jarax ħelu, ma jarax bajnejn pożittivi u xekk lil min jagħżel ir-rida tal-Alla. Ejjew għalhekk illum eżis ħuti nitolbuh bil-qalb il-mulejta. L-ewwel qed naċċettaw id-djufija tagħna b'umiltà li nkunu konxji tagħha għax ma nkunux konxji tagħha nagħmlu żbalji kbar. Li nkunu konxji li aħna għandna ħafna tajjeb, però aħna wkoll bnedmin dgħajfa u nistgħu nisbaljaw. It-tieni li hija l-fjamma tal-fidi li tenna eżis ħuti biex f'din it-triq tal-ħajja ma nħallux id-djufijiet tagħna jagħmlu ħsara. U għad-dawl tal-fidi li jenna. U xekk kif qalilna Ġesu dil-fjamma tal-fidi li titkebbes mis-salib ta' Ġesu, mill-passjoni u s-salib ta' Ġesu. U t-tielet għad li ma nixtiequx li jkun hawn il-firdiet fid-dinja u xekk. Però min jagħżel lil Ġesu irid ikun lest biex din l-għażla tista' kultant toħloqlu skomdi, toħloqlu anke ċerta firdiet. Isib min ma jifhmux. U xekk, isib min jipprova jfixklu dak li qed jgħidilna Ġesu. 2 kontra 3 u 3 kontra 2, dak irid jgħidilna Ġesu. Lin-nisrani li jagħżel il-fidi jistenna wkoll l-inkomprensjoni, jistenna li jsib min ma jifhmux, jistenna li jsejb min ifixklu. Għalhekk nitolbu bil-qalb il-mulej biex meta biex ngħixu l-fidi tagħna insibu tfixkejn ma naqtgħux qalbna. Ma nkomplu mixin fit-triq tal-fidi, nagħmlu kuraġġ, mingħajr ma noħolqu ġlied u inkwiet ovvjament Alla ħares għad dan, imma mhux ħansibu min jifirxilna t-tapit aħmar qudiemna żgur. Anzi, kultant insibu min ma jifhimniex, kultant insibu min jipprova jfixkilna, kultant nistgħu nsibu min saħansitra jippersegwi tagħna. Kjoġobkom nqumu bil-wieqfa. Il-kelma li smajna tagħmilna messaġġiera tal-imħabba li tħeġġeġ u sinjal ta' kontradizzjoni. Nitolbu lil Alla l-Missier jagħtina l-qawwa li nimxu wara ibnu Ġesu. Ngħidu għalhekk mexxi mulej il-passi tagħna wara ibnek flimkien. Il-passi tagħna wara ibnek. Sabiex l-insara ma jibżgħux jagħtu xhieda tal-fidi tagħhom quddiem l-indifferenza tal-oħrajn. Nitolbu mexxi mulej il-passi tagħna wara ibnek. Sabiex fid-dinja s-saltan dejjem il-paċi u l-għaqda, mod speċjali fil-Lvant Nofsani,
fil-pajjiż ta' Iżrael u xekk u l-Palestina, fl-Ukrajina u f'ħafna postijiet oħra fejn hemm l-inkwiet. U l-bnedmin ifittxu li jifhmu u jaħfru lil xulxejn, nitolbu mexxi mulej il-passi tagħna wara ibnek sabiex il-ġenituri ma jfixklux l-għażla ta' wliedhom għal ħajja konsagrata jew tampen fil-Knisja imma jgħinuhom imwettqa b'ġenerożità, nitolbu mexxi mulej il-passi tagħna wara ibnek sabiex is-sem tagħna f'din l-Ewkaristija jagħtina l-qawwa li nsiru ħolqien ġdejd, nitolbu mexxi mulej il-passi tagħna wara ibnek, nkomplu nitolbu għas-sinodu li qed iseħħ f'Ruma jispiċċa kollha jrejtu x'hekk il-ħadd li ġej l-ewwel parti tiegħu għax ikompli s-sena d-dieħla f'Ottubru tas-sena d-dieħla kollha jrejt nitolbu biex f'dan iż-żmien ta' tant ġlied u inkwiet fid-dinja u x'hekk u inġustizzji dan is-sinodu jkun raġġ ta' dawl qawwi ta' Alla permezz tal-Knisja tiegħu fi żmienna. Insellmu lilkom eżis ħutna l-anzjani, il-morda, persuni bi bżonnijiet speċjali, dawk li jieħdu ħsieb ta' persuni vulnerabbli li segwu dil-quddiesa permezz tat-televiżjoni jew mezzi oħra ta' komunikazzjoni soċjali. Nitolbu għal dawk li jitolbuna, nitolbu għalihom, nitolbu eżis ħuti għal dawk li jeħtieġu t-talb tagħna. Wejjew fiskiet hekk inħallu l-qalbna timtela bl-imħabba u bil-fidi u nresqu t-talba tagħna lil mulej. Ilqa missier dawn it-talbit tagħna, eħlisna min-nar li jeqret u ħaġġiġna bin-nar tal-Ispiritu Qaddis tiegħek bi Kristu Siedna. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-jubitek tajtna l-ħobs li qegħdin nofrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dan l-ilma u mbejt ikollna sehem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna l-bnedmin. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-jubitek tajtna l-imbejt li qegħdin nofrulek frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Ilqana mulej Alla tagħna qum li wniedma quddiemek u għamel li jkun jogħġbu b'dan is-sagrifiċċju li sejrin nofrulek. Naddafni mulej żuniti u dnub tiegħi ħili. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Għatina mulej li permezz tad-doni qaddisa tiegħek naqduk bi spiritu ħieles u li bil-grazzja tiegħek nitnatfu u nissaffew bis-saħħa ta' dawn il-misteri li bihom naqduk bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom. Nerfew qlubna l-fuq. Niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr bi Kristu Siedna. Faqda ta' mħabba niftakru fil-mewt tiegħu, fidi ħajja nistqarru l-qawmien tiegħu u b'tama sħiħa nistennew jiġi fil-glorja. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli kollha infaħruk u intennulek bl-għajda. Għaddejs, mulej Alla tal-eżerċti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewiet, imbierek minn ġej fisem il-mulej. Osanna fil-għoli tas-smewiet. Għaddejs tas-sewint mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu
li meta kien se jingħata biex minn rajħi bati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħ l-kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' għal dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għal bnedmejn kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu l-misteru tal-fidej nħabbru l-mewt tiegħek mulej, nxandru bil-ferħ l-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek missier il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu l-Ispiritu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-Isqfijiet u l-Ministri kollha tiegħek u mal-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, mod speċjali llum li tolbu għall-rbieħ ta' ħutna Peter, Falzon u Carmelo u Felix Aġos. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza Alla u tagħna Marija, mar-raġel ġust tagħha San Ġusepp, mal-Apostli San Ġorġ Preka u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu Ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejja issa nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu Ġesu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna, missierna li inti fis-smewwiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tretint kif fis-sema u ikda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrej, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna mitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-Apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħaresx lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u l-għaqda li jint trid fija, inti li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ġisem flimkien mad-demm ta' Sidna Ġesu Kristu kun jiswew lilna li se nitqarbu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja tina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu binalla l-ħaj bil-mewt tiegħek tiflet minnek il-missier
u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu inti tajt il-ħajja lid-dinja dan il-ġisem u d-dem għad-dejs tiegħek, eħlisni minn ħtijieti kollha u minn kull ħażen, żommni dejjem f'idej lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninferet minnek. Jekk joġobkom għad qarbejn biex nevitaw il-konfużjoni, nibda minn din in-naħħa mbagħad niġi fin-nofs imbagħad niġi nqarben fuq din in-naħħa. Danu l-ħaruf talla, danu Ġesu li jneħħi d-nubiet tagħna u tad-dinja kollha ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf mulej ma jistħoqlix tidħol taħt is-saqfijiet. Iżdejt ħejmu u ruħ minn fejn. Il-ġisem ta' Kristu ħarisni. Nejdulu grazzi bil-qalb l-mulejjes isħuti għal din l-Ewkaristija, nqumu bil-wieqfa u bil-qalb nejdu grazzi, Sinjur Alla, waħfirli, Sinjur Alla, grazzi, Sinjur Alla, waħfirli, Sinjur Alla, grazzi, Sinjur Alla, waħfirli, Sinjur Alla, nitolbu.
Għamil mulej li bissem li nieħdu fis-sagramenti mqazza nimxu l-qoddim fit-triq it-tajba hekk li nqdew sewwa bil-ġid tal-art u nikbru fil-art bil-ġid tas-sema bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Ibarikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iban u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. U l-jum it-tajjeb lilkom ilkoll.